Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla approvat mudell ta' studju innovattiv fil-qasam tal-mediċina li se joffri l-opportunità lil studenti żgħażagħ biex jilħqu tobba. F'ċerimonja li matula l-awtoritajiet Maltin taw il-liċenzja lil kumpanija Digital Education Holdings bħala Istitut ta' Edukazzjoni Ogħla, tħabbar li l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla akkreditat ukoll il-Baċellerat tal-Mediċina li se jibda jiġi offrut online minn Novembru li ġej. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando spjega ma' News il-kunċett wara dan il-kors mediċinali innovattiv. Studenti ħajkollhom aċċess għal online degree li ħajwassal għal Bachelor of Medicine. Dana il-kors ħajkun abbinat ma' teaching experience f'teaching hospitals li jkunu ta' standard għoli. Preżentement il-kors huwa fil-fatt abbinat ma' wieħed mill-leading healthcare providers fl-Ewropa, il-Helios Medical. Matul iċ-ċerimonja ġie spjegat li l-Helios Medical, wieħed mill-akbar sptarijiet li joffri kura lil pazjenti li jgħixu fl-isptar waqt li jiġu kurati u oħrajn li ma jieħdux kura fl-isptar, se jipprovdu l-isptarijiet tagħhom b'mod partikolari fil-Ġermanja sabiex l-istudenti li jixtiequ jilħqu tobba ikunu jistgħu jippratikaw il-mediċina fl-isptarijiet tagħha. Il-kors għandu total ta' 5,500 sija ta' edukazzjoni teoretika fl-imkien ma' taħriġ kliniku prattiku. Pulicino Orlando qal li permezz ta' dan il-programm Malta qed tixpruna l-implementazzjoni tal-pjan ta' azzjoni għall-edukazzjoni diġitali. Preżentement minħabba li m'hemmx il-faċilità li issa ħad tiġi provduta mill-Università Online qed nitkellmu fuqha, qed jintlaħqu mal-100 student ħajsir arranġament direttament mad-WHO biex din il-mira issa tintlaħaq. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li t-tagħlim diġitali jagħmel kontribuzzjoni importanti għat-twessieħ ta' taħriġ u edukazzjoni medika.